Tnediet ir-raba' edizzjoni tal-istaġun ta' Ziguzajk 2022-2023 maħsub biex juri xogħol għat-tfal u l-udjenzi żgħażagħ matul is-sena kollha. Permezz ta' dan it-tfal u l-familji tagħhom se jgawdu bosta attivitajiet minn individwi kreattivi lokali u internazzjonali imfassla permezz ta' folhom tal-arti differenti bħal mużika, il-film, it-teatru, l-animazzjoni diġitali, is-sfin u r-rakkontar tal-istejjer. Id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv Daniela Zzopardi spjega kif bit-12 il-proġett seba' forom tal-arti u aktar minn 40 artist l-istaġun ta' Ziguzajk għal din is-sena se juri wħud mill-aħjar produzzjonijiet offruti u permezz ta' dan jippromovi l-inklużjoni fih dan il-komunità tal-arti u lilin minna. Wara s-suċċess tal-festival li għadda f'Novembru ħankunu tinwasslu 12 il-proġett matul is-sena kollha biex it-tfal u l-familji tagħhom ikunu jistgħu jesperjenzaw fost l-aħjar produzzjonijiet kemm lokali kif ukoll internazzjonali ta' xogħol speċifiku għat-tfal, jiġifieri artisti li jaħdmu speċifikament fuq dat tip ta' xogħol. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li Ziguzajk iżomm l-itfal attivi u jagħtihom opportunità sabiex jinvolvu ruhom aktar f'attivitajiet artistiċi u kreattivi. It-tfal huma importanti ħafna fil-qasam kulturali rridu nkomplu ntuhom opportunità li ġew esposti għall kultura tal-aqwa livell u tal-aqwa kwalità. U dan huwa qed isir bis-saħħa ta' din il-ħidma li qed aħna nibbrandjawha bħala Ziguzajk matul is-sena kollha fejn qed nipprovdu dan il-menu tant sabiħ ta' attivitajiet kulturali għat-tfal u għall-ġenituri. Rupert Ċefaj, iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Kreattività, qal li programm bħal dan jippermettilna niffukaw fuq l-iżvilupp ta' tfal u fuq kif dan huwa essenzjali biex jingħataw l-għodod biex jipperċepixxu l-ħajja b'mod kreattiv u ftit aktar artistiku.